Silvio Karwana. Nieħdu ħsieb din il-wirja jiena u missieri Mario Karwana. Kont li mxejt fuq il-passi tiegħu. Issa wkoll għandi l-tifel tiegħi li qed jagħti daqqatit ukoll minn naqra li jista'. Din il-wirja ilha ssir il fuq minn 30 sena. Qabel kien ikun hawn missieri u l-kuġin tiegħu. Mbagħad ħadna l-inkarigu aħna li nieħdu ħsieba jiena u missieri. Mela fuq il-vari dawn huma setta Ġon Massa li huwa mill-Isla. Huma ta' tafal. Is-sodda hija skolpita fl-injam minn Antni Previ minn Bormla stess. Din is-sena għamilna l-artal ġdid bis-simboli bħal minn fil-Knisja Kolleġjata ta' Bormla. Is-sett huwa fuq ta' Bormla. U mbagħad konna ddeċidejna li nagħmlu l-apostli. Infatti li qed taraw hawnhekk ħafna maħdumin minn missieri, minn stess, eżempju l-induratura tas-sodda hija ti, l-bradelli huwa xogħol missieri, ċerti skulturi wkoll, u mbagħad ovvjament nixtru xi affarijiet li ma nkunux nagħmlu aħna.